Umbat, għamil kletzijat inkellem fuq Ġesu. Kont naqajjien jilek il-verita, għax ovvjament daw għamlu omorom Hindus, omorom kollha Hindus. U wasalt għet irrit nagħlaq il-business. I need to close the deal. U għetila inti lesta biex tagħti ħajtek il-Ġesu. Għark li jena wara da snin kollha kif ħankun naf li inti tgħidli l-verità. U mhux jiena għandi l-verità. Tela għandek raġun, hija ma' mistoqsija onesta, għetila ħanamlu ħaġa hija. Għetila issa dak kollu kelli ngħidlek għattulek. Għetila inti il-ħunaman li jett li taħdura, ix-xadin. Li mbagħad għark li wkoll kien bensjoni, xadun, nofsu xadin u nofsu bniedem. Għark li twildet fil-ġurnata ta' ħunaman it-tlieta. Għark li wkoll ta' tlieta tmur it-tempju u meta kienet żgħira jien qedtilha bl-ispirtu għattilenti kont iddedikata lil ħunaman, niġveru għark li iva. Għattila inti metliġ li ħunaman huwa b'saħħtu huwa qawwi, għark li powerful u ma jemnu li huma powerful. Ma għadej Ġesu Kristu laqas jibda ovvjament. Ma anyway, għal min m'għandu xejn, ftit qawwa ħafna. Għettila għara ħanem x'għamlu. Danti temmen li dan insomma għalinna xejn fuq Marija li kienet ħatiġi. Jekk kienet tkun daqsxejn popolari. Imma l-baby minn Marija ħareġ normali. Fl-iskrittura la baqat u laqqas ma baqatx fuq dak ir-rigward ma tgħidilna, imma nafu li biex baby joħroġ minn mara ma nafx kemm ħajr tibqa' verġni. Imma dak mill-lat xjentifiku mediku qed nitkellmu. Mhix ħlif darba forsi naqra fit-qarbina. U nkantaw, ejjew nispiċċaw il-quddies billi nkantaw lil Marija u Ġesu ħalleħ fil-ġemb. Jew nkella qalquh fil-ħabs ta' dik il-kaxxa. Hemm wara. Ħaxin toqgħod kulħadd jagħ jkant il-Marija. Eżatt, immorru naraw il-Ġesu u mbagħad ħalli hemm għax ħallejtu magħluq fil-kaxxa. U l-Ġesu balli ħallejtu hemm. Din hija r-reliġjon u m'għandu x'jaqsam xejn mat-talim ta' Kristu u la tal-Apostli u laqqas tal-Profeti. Dan huwa r-reliġjon fals li kull fejn din ir-reliġjon infirxet madwar id-dinja ġabet povertà spiritwali u anka saħta spiritwali fuq il-pajjiż. Mur ara l-pajjiżi li l-Kattoliċiżmu jiddomina u wara hekk mhix